Is-sentenza tal-Qorti tal-Appell dwar is-sejħa l-offerti tal-impjanti tal-enerġija mill-iskart magħruf bħala Waste to Energy ma sabitx irregolaritajiet fil-proċeduri adottati mill-Wayserv biex tikklassifika l-offerti li waslula għal dan il-kumpanija Wayserv b'reazzjoni għas-sentenza mogħtija aktar kmieni din il-ġimgħa mill-Qorti tal-Appell li fil-kliem il-kumpanija ikkonċernat biss fuq dak li qiset bħala konflitt ta' interess fih dan il-bord ta' verifika tal-kuntratti. Kelliem għal-Wayserv tenna id-dispjaċir tiegħu li minkejja li l-appellant fil-fatt waqqa l-appell ewlieni tiegħu jidher li sezzjonijiet tal-medja jew fehmu ħażin dak li ġara jew deliberament qed jawġu d-deċiżjoni tal-qorti sabiex jitfgħu il-Wayserv f'dawl ħażin. L-istqarrija komplet tgħid li l-kumpanija Wayserv tikkundanna aġir bħal dan li l-għan ewlieni tiegħu huwa biss li jwaqqaf u jxekkel il-forzi tagħha biex twassal proġett importanti bħal dan. Wayserv komplet tgħid li bħalma kulħadd jista' jverifika faċilment l-għażla tal-konsorzju responsabbli mill-implementazzjoni ta' dan il-proġett sar bi trasparenza sħiħa fejn anke kien hemm l-għajnuna ta' konsulenti ewlenin internazzjonali f'dak li għandu x'jaqsam li maniġġar tal-iskart solidu. Wayserv żiedet tgħid li f'dan ir-rigward ditta indipendenti bbażata fir-Renju Unit ikkonfermat ir-rakkomandazzjoni tal-qorti ta' dan it-tender. Fil-fatt id-ditta Frit Resource Management kienet qablet mad-deċiżjoni tal-Wayserv fejn kienet iddeskrivi it-tender bħala wieħed li sar fuqtu u li sar b'mod effiċjenti u ekwu bekk ikkonfermat ir-rakkomandazzjoni li jingħata l-proġett multimiljonarju lil Peprec Energies International bi prezz offrut ta' 600 miljun euro. L-istqarrija komplet tgħid li fl-ebda punt il-Qorti tal-Appell ma dubitat il-punteġġ tekniku jew finanzjarju dettaljat tal-proċess ta' għażla ta' tender mill-kumpanija, iżda annullat id-deċiżjoni tal-Bord ta' Verifika tal-Kuntratt il-PCRB fuq konflitt ta' interess. Intant il-Qorti tal-Appell qalet ukoll li l-persuna li kienet fil-Kumitat ta' Evalwazzjoni ta' Tenders fih dan il-Wayserv ma kellix tpoġġi f'dan il-Kumitat kif kienet membru sostitut fih dan il-PCRB. Dan minkejja li l-istess persuna ma kellha ebda involviment fl-istess proċess tal-PCRB brabta mal-appell ta' mill-konsorzju Hitachi u għamlitha ċara mill-bidu li mhux se tipparteċipa f'każijiet istitwiti kontra l-Wayserv. Wayserv tenniet l-istqarrija tagħha billi sostniet li tibqa' kommessa favuri tranzizzjoni ambjentali ta' pajjiżna u l-ebda akkuża malizzjuża u falsa ma qiset twaqqafha milli twassal futur ambjentali aħjar.